Xogħol li għaddej fil-binja tal-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta se joffri spazju ġdid li residenti minn fejn jirċievu numru ta' servizzi fosthom dik tal-Berġa, daycare center għall-anzjani, librerija lokali u lift li jtejjeb l-aċċess għall-Librerija Nazzjonali. Dan bħala parti minn ħidma kontinwa li qed wassal biex il-Kunsill Lokali b'maġġoranza nazzjonalista fil-Belt Valletta joffri dejjem aktar servizzi lir residenti u laqdiet. Fi kliem is-Sindku Christian Mikallef, ix-xogħol fuq dan il-proġett se jwassal biex il-Kunsill Lokali joffri wkoll spazju lil laqdiet Beltin. Se ikonna day center fil-Belt Valletta manki wkoll il-ħsieb tagħna fil-Kunsill Lokali li taħt l-art ikonna ċentru wkoll ta' kreattività, kunsill maġġoranza nazzjonali qiegħed jaħdem qatih biex dan il-post nużawh b'mod kreattiv, b'mod qabbli, b'mod li jkun effettiv għal residenti, ċentru ta' kreattività għal artisti imma wkoll anke għal laqdiet fil-Belt Valletta li m'għandhomx spazju fejn jaħdmu. Insemmi pereżempju jiena għandna clubs għaqdiet sportivi li m'għandhomx fejn jiltaqgħu u jużaw hawnhekk intuhulhom. Xogħol li beda wara li l-Gvern Laburista nqabad f'nofs kontroversja hekk kif ħafer 4.2 miljun euro fi spejjeż lis-sidien tal-Caffè Premier wara snin ta' taxxi, VAT, kontijiet tad-dawl u ilma u self mhux imħallas mis-sidien. U kemm li ħadna dan il-post nistgħu ngħidu li komplejna nittrasformaw il-Kunsill Lokali għal wieħed iktar effiċjenti imma li jaqdu wkoll ħtiġijiet ta' residenti Beltin u addirittura anke wkoll dawk li mhumiex Beltin. Ix-xogħol fuq dan il-proġett ġdid huwa wieħed komplikat anke għaliex matul is-snin fil-binja saru diversi interventi bla doċċ bil-konsegwenza li saret ħsara kbira sakemm finalment waqfet topera l-kafetterija u l-binja spiċċat abbandonata.